Illum sejrin nirriflettu ftit flimkien fuq il-parabola ta' Ġesu tal-qammu sikrana. Dawk minnkom li għandhom il-kelma tal-qrib tagħhom nixtieqhom issibu l-Evanġelu skont San Mattew, kapitlu 13, vers 24 sa vers 30, u mbagħad inkomplu anke naqraw it-tifsira ta' din l-istess parabola minn Ġesu nnifsu minn vers 36 sa vers 43. Mela, Matthew chapter 13 minn 24 sa 30 minn 36 sa 43. Mela, ġibilhom parabola oħra u qalilhom: is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed raġel li żara żerriegħa tajba fil-għalqa tiegħu. Iżda xin in-nies kienu reqdin ġiladu tiegħu. Żara sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iżbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq sit l-għalqa u qalulu: Sinjur, inti mhux żerriegħa tajba żrajt fil-għalqa tiegħek? Mela dis-sikrana mnejn ġiet? Iżdu qalilhom: dil-biċċa milieli xi għadu tiegħi. Trid immorru niġbruha, qalulu l-qaddejja. Le, qalilhom, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom mnejn taqilgħu magħha l-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad ngħid lill-ħassada: iġbru s-sikrana l-ewwel u orbtuha qatta l-ħruq. Imbagħad qiegħdu l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Imbagħad ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu qalulu: fissrilna l-parabola tas-sikrana fil-għalqa. U weġibhom: dak li jiżra ż-żerriegħa tajba huwa bin il-bniedem, l-għalq hija d-dinja. Iż-żerriegħa tajba huma mawliet is-saltna, is-sikrana huma mawliet il-ħażin, u l-għadu li żeraħħa huwa x-xitan. L-issat ifisser tmiem id-dinja u l-ħassat huma l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fi żmien it-tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull ma jagħmel il-ħażen, u jixħethom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Ek f'din il-parabola sisti li għadna kif smajna, ek naraw diversi elementi li anka jistu ikunu mistoqsijiet fil-ħajja tagħna. Per eżempju, x'inhija il-realtà fejn tidħol dak li huwa ħażin u dak li huwa tajjeb, kif il-ħanusin u tajjeb jixu flimkien. Il-ħażin minn fejn hu ġej, se jiġri bil-ħażin se jiġri bit-tajjeb. Ir-rebħa ta' min se tkun għax ħafna drabi aħna naraw il-ħażin illi donnu jirrenja fil-ħajja tagħna fi żminijietna. U allura sissijaj, hekk faċilment illi quddiem din ir-realtà aħna nistgħu nitħawdu. Però il-Mulej Ġesu illum qiegħed jagħtina kelma. Qiegħed jagħtina kelma illi lilna tista' tkun ta' dawl u kuraġġ kbir għalina. Ħanippruvaw hekk nifhmu anke napplikaw ftit mid-dimensjonijiet ta' din il-kelma tagħha li qiegħed jagħtina. L-ewwel ħaġa l-fatt li Ġesu juża parabola sabiex jispjega dan il-misteru ta' din is-saltna. Juża parabola żistija li il-paraboli huma ħnidu hekk stejjer li fihom għandhom talima li hija moħbija ħafna u wara ġbijat li jkunu qegħdin użati. Il-fatt biss li Ġesu juża paraboli eżisti jurina li il-misteri tas-saltna aħna ma nistgħux bħala bnedmin nilqawhom u nifhmuhom hekk bil-moħħ tagħna, imma hemm bżonn xi ħaġa li tgħinna nifhmuhom, xi ħaġa li tfissirhomna. Ġesu uża l-esperjenza umana ta' dak iż-żmien, ħafna min-nies kienu bdiewa allura faċilment setgħu jifhmu anke din il-parabola. Ġesu jaqbad mela r-realtà konkreta, jaqbad ir-realtà umana, iċ-ċirkustanzi preżenti illi n-nies kienu qegħdin jgħixu fihom sabiex jinqeda bihom b'talima sabiex juri anke din il-ħidma talla kif taħdem u l-ħidma tax-xitan ukoll kif taħdem. Naħseb fiha nfisser l-fatt li Ġesu fil-paraboli tiegħu juża elementi kulturali ta' żmienu sabiex iwassal il-messaġġ tal-missier fiha nfisha hija wkoll talima eżistiji sabiex aħna wkoll
ma niddejqux fi żminijietna, nużaw l-elementi kulturali ta' żminijietna kif aħna wkoll nistgħu inwasslu il-messaġġ tas-saltna Alla b'eżempji iktar konkreti li forsi jolqtu l-bniedem tal-lum għax ikunu dak li qegħdin jgħixu. Ġifieri aħna fl-aħħar mill-aħħar l-iktar ħaġa importanti propju huwa il-messaġġ li marbut mal-parabola. Il-parabola mhijiex skop fih innifsu. Aħna llum ukoll rridu nitalmu kif nitkellmu il-paraboli ta' żmienna. Il-paraboli li joħorġu mill-ħajja ta' kuljum, il-paraboli joħorġu mill-mod ta' kif aħna ngħixu, il-paraboli li jkollhom lingwaġġ illi l-bniedem tal-lum ikun jista' jifmu, jista' jikkomunika miegħu, jista' jħoss li huwa parti mid-dinja li huwa jgħix fiha, bħalma l-għalqa, bħalmaż-żerriegħa, bħalma l-ħsad, bħalma l-qam, bħalma s-sikrana, kienu parti konkreta u tanġibli ta' realtà li l-poplu ludi kien jgħix fihom. Allora din iż-sbuħija ġissier Ġesu jikkomunika magħna fil-mod kif aħna nifhmu. Importanti li jiena hekk napprezzawha ħafna, imma li anke fil-ħajja spirituali tagħna jallimna bil-mod li aħna nifhmu skont il-pagalja li aħna għandna, skont il-livell ta' edukazzjoni tagħna, skont l-esperjenza tagħna, skont il-kultura tagħna, skont il-ċirkustanzi tagħna. Alla l-imbirek jaddatta sistijaj, jaddatta li l-nifsu għal-ċirkustanzi tagħna. Ekk ħaġa sabiħa li toħroġ per eżempju fid-dritt tal-Madonna, illi anke l-Madonna hekk fid-dritt tagħha meta wieħed jistudjahom jara illi l-Madonna tadatta lilha nfisha skont il-kultura tal-post fejn hija tidher. U tadatta lilha nfisha anke skont il-psikoloġija, per eżempju l-mod kif il-viżjonari jitkellmu, kif il-viżjonari jifhmu, ġifieri dawk li tidhrom il-Madonna, tadatta lilha nfisha anke saħansitra għal-lingwaġġ tagħhom. Per eżempju, meta l-Madonna deret ġewwa Guadalupe, il-Madonna ħadet forma anka libsa il-bis tradizzjonali trak iż-żmien. Mhux għax il-Madonna fis-sema jagħmel libsa dak l-bis, imma l-mod kif jerdet tikkomunika. Per eżempju anka l-eta l-viżjonarju ta' Guadalupe, Juan Diego, ma għaltlux Juan, għaltlu Juanito. L-isem komuni kif in-nies anka kienu jsejħulu. Mhux il-Madonna ma tafx jismu, imma għajtitlu b'dak il-mod. Per eżempju meta kien il-Madonna deret ġewwa Lourdes nafu l-Madonna laqas tkellmet bil-Franċiż, però tkellmet propju bid-dialett illi Santa Bernardetta kienet titkellem bih. Jekk jiġifieri din il-komunikazzjoni min-naħa tas-sema li tadatta lilha nfisha għaċ-ċirkustanzi tagħna. Hekk il-fatt biss li Ġesu ħajitkellem ilha fuq di xi ħaġa daqsa kbira imma b'lingwaġġ li qrib il-poplu tejna napprezzaw kemm il-mulej qrib tagħna. Però tejna biex nagħmlu impenn aħna wkoll fil-ħajja tagħna. Bħala Knisja irridu nadottaw paraboli ġodda li messaġġ mhux ħajtbiddel, imma l-parabola il-lingwaġġ li spjega irid ikun verament dak xi ħaġa li ħatolqot kif ħajfhimha l-bniedem tal-lum. U tajjeb naraw anke aħna il-mod kif dina qegħdin nagħmluha fil-ħajja tagħna. Fil-parabola eżisti naraw li għandna bidwi wieħed raġel li jiżraq żerriegħa tajba fil-għalqa tiegħu. Il-qudiem naraw li dil-għalqa hija d-dinja. Il-bidwa bin il-bniedem. Hawnhekk għandna ħaġa tant sabiħa li dil-għalqa hija tiegħu. Kemm sabiħa d-dinja ta' Alla. Id-dinja ta' Kristu eżisti. Minkejja se naraw it-taqbida mal-ħażen, però aħna maħniex tal-ħażin. Aħna ta' Kristu d-dinja hija tiegħu. Alla jidinna San Ġwan f'kapitlu 3 vers 16 hekk ħabb id-dinja li tal-ibn il-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Id-dinja eżistijaj fil-mentalità tal-Bibja, anka fil-lingwaġġ bibliku, jista' jkollha żewġ tifsiriet. Jew id-dinja bħala l-ħolqien materjali u dik hija ħaġa sabiħa, hija ħaġa tajba. Meta ħnidu hekk fil-kilma tal-Alla mu speċjali f'San Ġwan xi drabi nsibu anke d-dinja u msemmija bħala element negattiv, per eżempju d-dinja li ma laqatx il-liben tal-Alla, maħniex qed nitkellmu hemmhekk mid-dinja mill-ħolqien, imma qegħdin nitkellmu tant mill-umanità li hija midruba bid-dnub. L-umanità li hija midimba. Allura però d-dinja bħala ħolqien, bħala kosmos, bħala din ir-realtà li aħna ngħixu fiha, hija dil-għalqa hi tal-bidwi bħalma d-dinja hi ta' Kristu. Mela meta dan il-bidwi daħal f'dil-għalqa, daħal f'dak li huwa tiegħu. Dan il-bidwi ma jmurx bil-lejl, imma jmur binar, m'għandux minn xi jibża, imur b'wiċċu minn quddiem għaliex dil-għalqa hija tas-sew tiegħu. U allura eżistejjew naraw kif il-mulej hekk b'mod apert magħna għaliex aħna tiegħu kemm sabiħa, we belong to him. Aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Jidinna wieħed mis-salmi. Jiġi sabiex jiżra iż-żerriegħa tiegħu, iż-żerriegħa li hija l-kelma tal-Alla, jidinna Ġesu stess kif rajna, propju f'din l-għalqa, fid-dinja, illi hija tiegħu.
Ġesu eżistijaj irid tassu waħda mill-missjonijiet kbar tiegħu u għalhekk hija l-missjoni tal-Knisja u l-missjoni tas-saċerdot u l-missjoni ta' kull Nisrani li aħna rridu nwasslu il-kelma ta' Alla. Il-Papa Pawlu VI eżistijaj f'dokument li ħareġ wara s-sinodu tal-isfijiet li jitratta dwar il-Knisja u l-Evanġelizzazzjoni li sar fil-1975, dokument sabiħ u għadu relevanti sal-lum, mhux antik. Iġib l-isem Evanġeli Nunzjandi jgħid li l-iskop tal-Knisja hu li tevanġelizza. Il-Knisja teżisti biex tevanġelizza. Il-Knisja teżisti biex ixxandar il-kelma tal-Alla u hija wieħed mill-funzjonijiet prinċipali illi l-Knisja għandha. Niftakru eżisti li il-kelma vera huwa Kristu. Il-Madonna tatna kompletament il-kelma għaliex tatna l-Ġesu, il-kelma li saret laħam kif jidinna San Ġwan fil-prologu tiegħu. U l-Knisja titkompli taqdi